Merħba lil kulħadd, in-nies li qegħdin hawnhekk magħna fil-librerija u n-nies ukoll qegħdin online. Kif qaltilkom tajjeb Janika, l-iskop ta' din it-taħdida hija li niddiskutu l-anjiet tal-miliet bil-Malti. L-istorja ta' Giuseppi hija il-punt ta' tluq biex niftehmu. Pratikament fl-2016 kellna ġabra ta' anjiet ta' Sur Giuseppe Zammit minn Birkirkara u dawn l-anjiet tal-miliet għandhom daqsxejn ta' storja interessanti u li ħan nixtieq nagħmel illum f'din it-taħdida hija li nagħti l-isfond storiku u l-isfond kulturali ta' din il-ġabra. Għaliex hija importanti, għaliex sfortunatament anjiet tradizzjonali tal-miliet bil-Malti ftit li xejn għandna u ħannaraw fil-fatt għaliex. U fil-fatt qabel nibdew nixtieq nixbdilkom daqsxejn l-attenzjoni għal problemi kbar li hemm fl-istudju tal-etnomużikoloġija u l-folklor. L-ewwel nies, il-problemi qsamthom fi tliet mistoqsijiet: min, fejn u meta. Min kiteb il-lirika ta' kwalunkwa biċċa mużika kantata, min kiteb il-mużika u l-oriġinalità ta' dik il-biċċa mużika. Ħafna drabi min kiteb il-lirika hija waħda mill-iktar affarijiet li forsi kultant kapaċi nsibu tarf tagħha u hija l-iktar faċilment dokumentata. Il-mużika hija ħafna iktar problematika, speċjalment biex tkun taf jekk hijiex oriġinali jew le, jekk hix xi arranġament, xi adattament u kemm l-adattament jekk hija adattament jiddevja mill-oriġinali, mis-sors oriġinali. Il-mużika folkloristika taħdem ħafna permezz ta' tradizzjoni orali, ma tiġix miktuba kien biss fis-seklu 19 li bdiet tinkiteb. Fil-fatt biex nagħtikom eżempju klassiku ta' melodija Maltija problematika hija l-Anċa ġejja oħra sejra. Ħafna nies iqisuha bħala xi ħaġa li hija fondamentalment tradizzjonali. Mhijiex hija verżjoni ta' kanzunetta bit-Taljan, probabbilment inkitbet fil-bidu tas-seklu 20, la barketta mezzo għal mar. Dak huwa folklor kważi fals. Se nidħol fid-dibattitu fiha ovvjament niddevjaw daqsxejn iżejjed. Imma hemm dik l-idea ta' xi ħaġa li kienet pjuttost riċenti fi żmienha li mbagħad ġiet ħadet l-istatus ta' xi ħaġa folkloristika. Fejn hija wkoll problematika. Il-post fejn ħolqot il-mużika. Jekk xi ħaġa nħolqot Malta jew awtomatikament Maltija, jekk ma nħolqotx Malta, iktar il-qudiem ħannaraw pereżempju Ninniela tibkix iżjed u l-istorja warajha. U fil-fatt kemm hija Maltija jew le nistgħu niftuha għad-dibattitu. Id-distribuzzjoni ġeografika. Jekk xi ħadd jikteb għanja u titkanta biss ġewwa Birkirkara, kif x'aktarx huwa l-każ b'ħafna mill-għanijiet ta' Giuseppi. Kemm jistgħu jitqisu bħala folkloristiċi jekk huma miktubin għal komunità partikolari. U il-firxa tagħhom ukoll jekk hemm xi anomalija jew l-popolarità tagħhom. Jekk daw tkantaw sena waħda forsi u baqa' jiftakar dik is-sena qatt ma tkantat iżjed, kif ħanħarsu lejha dik il-melodija. U meta hija waħda mill-iktar problematiċi hija d-data tal-ħolqien ta' meta nkitbet l-affari u d-data tad-dokumentazzjoni. Data tal-ħolqien tista' toħloq problemi għax jista' jkollok il-mużika nkitbet f'epoka u l-kliem inkiteb f'epoka oħra. Jista' jkollok verżjonijiet differenti tal-istess lirika. U d-data tad-dokumentazzjoni kif għattilkom kif biss fis-seklu 19 li bdew jiġu dokumentati dawn l-affarijiet, ftit għandna eżempji minn sekli qabel, u ovvjament id-data tad-dokumentazzjoni mhijiex neċessarjament id-data tal-kitba, tal-ħolqien ta' dak ix-xogħol. Hemm każ pereżempju ta' għalkemm mhux għanjiet hija mużika strumentali, ċertu Edward Jones fil-bidu tas-seklu 19 li ġabar mużika li hu sejħilha tradizzjonali Maltija. Jekk tħares li minn punto di vista mużikali, aktarx kienu melodiji ta' sfin tal-ballijiet li kienu popolari dak iż-żmien. Probabbilment ma kellhomx iktar minn 50 sena meta hu ġabarhom, immu pakketthom bħala xi ħaġa tradizzjonali. Mela, u fuq hekk nistgħu nibdew daqsxejn l-ewwel parti tat-taħdida. L-ewwel parti hija l-ħarsa storika. Nixtieq li dawn l-għanijiet nagħtuhom kuntest storiku biex nifhmu daqsxejn fejn qegħdin fin-narrattiva tagħna bħala poplu Malti. U f'din il-ħarsa storika ukoll hemm il-problemi, ħafna problemi. L-ewwel nies għandna nuqqas kbir ta' evidenza diretta. Għal xiex, ħafna drabi l-mużika ma tħallix traċċi.
Pittura jekk inħolqot hemm il-pittura. Tista' tistudja l-oġġett. Il-mużika, l-prodott finali tagħha u xi ħaġa effimera ħafna. Allura diffiċli ħafna ħafna. Kien biss fis-seklu 20 meta kellek il-possibilità li tirreġistra li għandek dokumentazzjoni ta' mument fil-ħin. Dokumentazzjoni, ħafna drabi li kollok referenzi ċari u espliċiti huma ftit. Ġili kollok biss indaqqet għanja tal-miliet. Li ma għanja x'kienet kemm bil-Malti, ma kienx bil-Malti, u dik hija problema kbira fir-riċerka storika fejn tidħol il-mużika popolari. In-narrattiva popolari ħafna drabi din ma tkunx dokumentata, ma tkunx meqjusa importanti li tiġi dokumentata. Jekk inti għandek opera fit-Teatru Manuel, nafu li opri kien hemm għaliex inżammu ċertu records, allura nafu x'kien hemm. Imma l-għana li titkanta fit-triq dik diffiċli rari ħafna li jkollok dokumentazzjoni. Ġili li jgħinek huma rappreżentazzjonijiet artistiċi. Ġili ikollok pittura ta' għannejja, mel inti taf x'tip ta' strumenti kienet jużaw, taf x'kien l-ilbies, forsi anke l-kuntest ta' xi forma ta' ritwali u xi forma ta' ċelebrazzjoni. Ovvjament ivarja minn perjodu għal ieħor ukoll fiha il-problemi tagħha imma dik kultant tgħin. U l-inferenza hija minn kuntratti notarili jew kitbiet. Riċentement qed isir ħafna studju fuq il-livell ta' kuntratti notarili u jagħtu ħafna ħiel ta' ħafna affarijiet interessanti, kemm jitħallsu l-mużiċisti, minn fejn kienu ġejjin, li ma tinix, ħafna drabi ma tinix x'indaq. Hemm każijiet fejn tidħol mużika sagra, pereżempju, li nkunu nafu li tħallsu l-mużiċisti biex ikantaw it-tali xogħlijiet tat-tali kompożitur. Imma huma rari ħafna fejn tidħol mużika popolari m'għandniex. Tajjeb, ħanatu ħarsa ħafifa lej l-istorja tal-mużika popolari f'Malta. Ovvjament ħanati biss ftit punti importanti minix ħanidħol f'dettall kbir. Li nixtieqkom tirrealizzaw huwa kemm għandna storja sinjura fejn tidħol l-istorja popolari. Sa mill-Medjuevu għandna dokumentazzjonijiet ta' attività fejn tidħol mużika popolari. L-ewwel għannej li nafu bih ma kienx Malti, kien barrani, kien trubadur Per Vidal li fl-1204 ġie mistieden mill-Ġenwisa Rigo Piscatore ġewwa l-Castrum Maris, ġifieri ġewwa Sant'Angelo, biex hemmhekk ikanta l-għannijiet tiegħu. Saru anke xi studji fuq xi għannijiet li possibilment seta' kiteb Malta. Ovvjament kienet bil-Bloxitan, Bloxitan hija l-lingwa ta' naħa ta' Franza t'isfel ta' dak iż-żmien, illum ftit li xejn għadha tiġi mitkellma, imma hemmhekk għandna l-ewwel dokumentazzjoni ċara ta' xi ħadd għannej qed jagħmel xi ħaġa relattivament pubblika. Fil-lista tal-maħras tal-1419 għandek lista tal-irġiel li kienu meqjusin tajbin għall-assa u għas-servizz militari, fosthom jitniżlu 9 jukulari. Ġuklari kienu jkunu nies li kienu jdoqqu u jannu. Issa, il-fatt għalkemm ma nafux fuq xiex kienu jdoqqu, x'kienu qed jannu, il-fatt interessanti huwa li daw bħala deskrizzjoni ta' xogħolhom qed jagħtu ġuklari, mużiċisti. Huwa sinjal li kellhom ix-xogħol kien jistgħu jsostnu lilhom infushom permezz tal-mużika u kellhom biżżejjed kburija f'dak li jagħmlu li jniżluha bħala ġukulari. Fl-1467 fil-fatt għandna wieħed mill-iktar kuntratti bikrin fejn jitniżżel kuntratt għal għannejja jew daqqaqa għal tieġ partikolari. Ġifieri għandna d-dettalji niftakar kien hemm niftakar sew ljuta u tromba wkoll, forma ta' trumbetta, u dawat jitqabdu biex idaqqu f'tieġ. Xi ħaġa oħra li nixtieqkom tinnutaw ukoll hija li kultant fin-narrattiva popolari għandna din l-idea li mal-miġja tal-kavallieri Malta bdiet tieħu r-ruħ u Malta f'daqqa waħda skopriet iċ-ċiviltà. Il-każ mhuwiex dak. Hemm storja rikka ħafna, speċjalment mis-seklu 15 fejn hemm ċertu daqsxejn iktar stabbiltà politika u ekonomika fejn qed tippermetti ċertu attivitajiet fosthom attivitajiet li mhumiex essenzjali bħal mużika u l-kant u d-daqq. Każ interessanti lejn mill-seklu 15 huwa l-qassis Andreotta de Bisconis li jispiċċaw f'daqsxejn fl-inkwiet għaliex qed idur madwar Għawdex
l-iktar mar-Rabat, jannu mat-toroq kantare e dixere kantilenas alta voce. Alright? Iġviri daw qed iddejqu lin-nies. Minkejja li kien qassis taħsbux ma niġu nassumu li kienet jagħmlu n-niet lil Madonna u l-qaddisin. Huma ħafna l-każijiet ta' qassisin li kienu iġibu ruhom bimġiba xejn xierqa u xejn reliġjuża. Imma ovvjament hija qed naraw li anke qabel minġa tal-kavallieri hemm din it-tradizzjoni li toħroġ u tkanta fit-triq. Punżajr fil-fatt fl-1530 li l-Adam, huwa dokumentat li l-Adam meta wasal hawnhekk sab in-nobiltà kienet ikkulturata, kienet edukata, kellha interess ukoll fil-letteratura, ġifieri l-istampa li jridu nieħdu hija ta' komunità li hija pjuttost vivaċi, komunità li qed hemm ħafna affarijiet għaddejjin. Mela, il-miliet, fiex jidħol il-miliet? Dan wieħed mill-ftit każijiet li nafu bih fejn għandna referenza ċara għal annijiet tal-miliet fil-passat daqsxejn imbiet. U partikolarment fil-miliet tal-1603. Mela, ġara fil-miliet tal-1603. Lejliet il-miliet tal-1603 insibu ġewwa l-Knisja tal-Unzja tal-Birgu kien hemm Fra Giacomo Randazzo u xi tfal qed jistennew għall-ewwel qudiesiet ta' matul il-lejl. Tfal ovvjament kulħadd tajjien, il-patrijiet telgħu fuq baqgħet biss il-fra isfel u f'dak il-waħt jitlu 4 rġiel ġirbin, Battistino d'Arena, l-aħwa Gaspareo Petrillo Saliba u Pasquale Vella negozjant. Dawn l-4 iddeċidew li il-miliet u ta' min jitħak ftit. Mela, Battistino kellu fuq mantar abjad tat-torok. Pasquale kellu mantar iswed u kappell bħal tal-patrijiet. Mela, jekk ma tafux kif jidher Patri Dominikan, dan huwa patri hija pittura tas-seklu 19, imma tieħdu idea daqsxejn ta' kif jidher Patri Dominikan. Mela, x'ġara? Insibu li prattikament Pasquale mar lura, mela, Pasquale u Petrillo baqgħu deħlin lejn kappella, alright, u t-tnejn oħra baqgħu lura. Pasquale reġa' lura u talab lil Battistino jisilfu l-mantar abjad. Neħa x-xabla, libes il-mantar abjad u xett il-mantar iswed fuq kollox. U prattikament ġi propju qisu Patri Dominikan. Ftakru dan huwa lejliet il-miliet, ftit forsi kien hemm ftit dawl tax-xema, kien għadu dlam, hemm it-tfal miġburin fil-Knisja. Magħhom hemm ċertu Domenico Farrugia, 14-il sena, bil il-ħaddied Giuseppe Saliba. Skont l-evidenza li għandna, dan Domenico kien ħanużaw kelma forsi daqsxejn delikata, kien daqsxejn sempliċi u kien jieħdu gost jaqbdu miegħu dal-povru tifel. Petrillo, mela Pasquale mar li besta Dominikan daħal f'konfessinarju u Petrillo batu biex iqer. Pasquale meta sema l-Domenika jitolbu ħalli iqer, kompla d-dej u ġelu jgħid il-konfiteor bil-Malti. U da beda ta' parsi iqarru fil-Knisja. Dat tifel mill-lider kellu diffikultà biex jartikola dil-imbirka konfiteor, kellu diffikultà biex iqer u nqala pandemonju u spiċċaw kulħadd fit-triq moxxi bid-daħ u l-patrijiet niżlu u nqala pandemonju sħiħ. In-nisa tal-Birgu, n-nisa ġirbin ma ħadux gost. Mhux talli bdew jeqirdu li kif tridu Alla jagħtina x-xita meta dawn il-kummidji qed isiru fil-Knisja. U hekk spiċċaw l-għada filgħodu u spiċċaw quddiem l-Inkwiżitur. Għal xiex jidħlu l-għanijiet tal-miliet. Għaliex mill-każ ta' quddiem l-Inkwiżitur nafu x'ġara għalfejn għamlu dan kollu. Mela, lejliet il-miliet dawn ħarġu wara nżul ix-xemx biċ-ċetra, ċetra strument tal-korda tkun ċatt, it-tamburett u l-flawt u xeħtu għal għand ħbiebhom. Ingħaqad magħhom ċertu Bastiano bir-rebekk. Ir-rebekk huwa dan l-istrument isum bej mandolina u ljuta u jkun bl-ark. Daw bdew iduru t-toroq tal-Birgu jitlu għand in-nies jgħannu u daw drink minn hemm, drink minn hawn, kulħadd ileglek, daw sakemm waslu sa lejli, sa meta qaleb ġifieri, tisbaħ il-jum, daw kienu daqsxejn l-aħħar ħin mhux ftit. U għalhekk sabu ruhom fil-Knisja u għalhekk għamlu dik iċ-ċajta goffa. Ta' min isemmi li l-erba' ġuventur kellhom bejn 18 u 24 sena kienu għadhom pjuttost żgħar. U hekk spiċċaw quddiem l-Inkwiżitur. L-Inkwiżitur kien Fabrizio Verallo,
Hawnhekk jidher relattivament seren, ma naħsibx li kien seren li l-miliet għaddes filgħodu kellu jiftaħ it-tribunal biex jisma' l-kawża. Bastiano u Gaspare ġew meħlusa, it-tnejn l-oħra nstabu ħatjin. Mela, weħlu multa tnejn li huma ta' 50 skut kull wieħed u rridu jqerru jitqarbnu għal 4 snin fil-festi tal-Għid ta' Santa Marija u fil-miliet. F'lejlet il-miliet għal 4 snin kellhom isumu biss ħobs u ilma. Bil-Malti tgħidilhom ma tistgħux tixorbu iżjed. U Petrillo wkoll kellu jimxi sal-Knisja tal-Madonna tal-Grazzja ħaż-Żabbar libes ta' fratell ħafi u jagħti d-dixxiplina matul it-triq. L-idea kien li issawwat lilek innifsek penitenza. Petrillo jeħel l-iktar għaliex huwa li meqjus dak li instiga kollox. Alright? Għalhekk qiegħed jeħel l-iktar. X'inhu għalfejn interessanti mużikalment? Huwa mużikalment interessanti għax għandna idea ta' xi ħaġa li tidher il-fatt li kienu qed għaddejjin iduru fit-toroq jgħannu mhijiex meqjusa bħala xi ħaġa stramba, anzi pjuttost isma' daw xi ħaġa normali li pjuttost ħarġet daqsxejn iktar eżaġeraw daqsxejn. U għandna wkoll anke l-istrumenti li qegħdin jintużaw, u li huma strumenti pjuttost partikolari. U dan huwa wieħed mill-ftit każijiet li għandna fejn għandna ħiel ta' mużika fil-miliet li hija speċifika di tradizzjoni ta' lejliet il-miliet in-nies qed iduru bi-bieb u jgħannu. Sakemm naslu fis-seklu 16 nibdew nindunaw li mhux talli tanti popolari din li qed toħloq problema kemm għall-kavallieri u kemm għad-djoċesi. U fil-fatt il-ħin kollu tul is-sekli 16, 17 u 18 mhux ħlief jew l-Grammastru jew l-isqof joħroġ xi forma ta' digriet biex isma' ifqu għax qed neżaġeraw. 1555 de la Seng jipprojbixxi n-newwieħa u l-kant tal-lamentazzjonijiet fil-funerali. Kienet din xi ħaġa li l-ewwel kienet falliment totali għax baqgħet għaddejja sas-seklu 20 ma rnexxilux. Probabbilment għal persuna de la Seng kien Franċiż għal xi ħadd li ġej mill-aristokrazija u mhux imdorri b'dawn l-affarijiet f'daqqa waħda jsibu dak kollu ma' wiċċhom naħseb kien xokk mhux ftit. 1591 Gargallo joħroġ digriet kontra d-daqq tal-juta biex takkumpanja lill-arusa fil-Knisja. It-tiġijiet huma mira partikolari tal-isfijiet. Fil-fatt fl-1646 l-isqof Camarasa, Balaguer Camarasa, jimponi skomunika awtomatika għal kitarristi għannejja u Żeffina jittelfu jew jippruvaw jieħdu sehem friti reliġjużi. Hemm każijiet fejn il-mużiċisti u d-daqqa jidħlu bl-arusa b'kollox fil-Knisja. Ġifieri din hija kienet problema kbira. Qed nitkellmu skomunika awtomatika, ġifieri laqqas iċ-ċans li jisimak l-isqof. Jekk tagħmilha mal-ewwel awtomatikament. Mela, 1676 minħabba l-pesta reġgħet saret proibizzjoni kontra n-newwieħa. Darba ta' inqas daqsxejn biħsieb għal raġunijiet ta' saħħa. Każ interessanti huwa t-testament fl-1698 tal-Lutier Matteo Morales li ħalli fit-testament lista twila ta' strumenti popolari. Huwa interessanti pereżempju wieħed mill-istrumenti huwa strumento alla turkese li juri anke l-influenza ta' strumenti li huma ġejjin mid-dinja Arbija pereżempju. Allura għandna stampa verament rikka ta' x'inhu għaddej. U fl-1703 l-isqof Occo Palmieri speċifikament jipprojbixxi għanjiet antiki bil-Malti fuq suġġetti profani fir-riti reliġjużi. Kemm nixtieq li nsibu dawn l-għanjiet x'inhuma. Sissa m'għandna l-ebda ħiel ta' x'kienu, ovvjament jidhru li kienu daqsxejn problematiċi sew biex l-isqof speċifikament jipprojbixxihom. Ovvjament dan kollu li għad dik hija problema, ma nafux il-mużika eżatti x'kienet dawk l-għanjiet x'kienu, però jidher li kienet xi ħaġa komuni immens. Fis-seklu 19, Gvern ġdid, jitlu l-Ingliżi fix-xena, xorta waħda hija problema. Fl-1804 fil-fatt joħroġ digriet li waqqaf l-għana mill-10 ta' bil-lejl sa tluħ ix-xemx. L-Ingliżi jieħdu pożizzjoni iktar puritanika lejn dawn l-affarijiet din l-attività u fil-fatt tal-tul is-seklu 19 u bidu tas-seklu 20 l-istess ikun hemm ħafna minn dawn id-digrieti u regolamenti li ħafna drabi kienu jiġu injorati. Hemm każijiet ukoll pereżempju fejn l-għannejja kienu jispiċċaw kienu qed jgħannu spirtu pront bat-tibek u jispiċċaw jiġġieldu pereżempju kien hemm rapport il-pulizija. Mela, 1838 George Percy Badger jikkumenta dwar l-użu ta' violini fil-għana. Hija xi ħaġa li llum aħna l-għana
ma nimmaġinawix mod ieħor li bil-kitarri. Jidher li l-kitarri hija xi ħaġa li terġa' daħlet lejn nofs is-seklu 19. Ma sissa ma hemmx l-ebda evidenza li l-kitarri kienu bil-fors l-istrument tal-għana. Fil-fatt kif rajna qabel hemm ħafna strumenti differenti qegħdin jintużaw. Fl-1988 Castagna jsemmi xi ħaġa oħra viċin il-perjodu tal-miliet, il-karenza, li kienet titkanta fl-ewwel tas-sena taħt il-galleriji tan-nies. U jekk il-mużiċisti ma kinux jagħtuhom xi ħaġa, kienu jew jgħajru lin-nies jew jispiċċaw jagħmluhom xi ħaġa prattikament. Hija interessanti ma x'jidher li din it-tradizzjoni ta' toħroġ fil-festi, speċjalment fl-għejliet, toħroġ fit-toroq tkanta u tanni kienet xi ħaġa pjuttost komuni. Avolja hawnhekk Castagna jisemmi li kienet kważi nqatat dit-tradizzjoni diġà fl-aħħar tas-seklu 19. Interessanti wkoll ta' Badger il-1938 għaliex Badger jittraskrivi wkoll xi melodiji tal-għana. Hija l-ewwel mużika li għandna biċ-ċert ta' għana li ġiet traskritta. Minn hemmhekk però fis-seklu 19 jidħol kurrent ġdid fid-dinja mużikali Maltija u dak hija l-innijiet. Hawnhekk għaliex l-innijiet huma xi ħaġa ġdida, għaliex sas-seklu 19 minkejja li jeżisti tradizzjoni ta' kant semi-reliġjuż b'vena popolari, l-innu fih innifsu huwa xi ħaġa li ġejja mid-dinja Ġermanika u Anglosassona. Ħafna drabi tkun melodija pjuttost sillabika l-mod kif titqassam u intenzjonata mhux għad-daqq fit-toroq jew għad-daqq għaċ-ċelebrazzjonijiet imma għall-użu ta' xi forma ta' attività reliġjuża. Il-Knisja kienet suspettuża ħafna ta' dawn l-affarijiet il-ġodda. Fil-fatt, fl-1822, iċ-Church Missionary Society tingħata permess tistampa innijiet protestanti għall-esportar biss. Fl-1829, ċertu Reverend Christoph Friedrich Schleins jikteb li kellhom funzjonijiet bil-Malti bin-nijiet Maltin li hu kiteb. Hawnhekk għandna punt interessanti. Għaliex dawn l-innijiet li nstabu llum ġurnata ġewwa l-British Library huma daw is-sitt innijiet l-ewwel nies użu ta' Malti partikolari ħafna. Enejja Odwija li qed nasumija Anja ta' filgħodu. Enejjet it-talb. Tħil Ġesu Kristu Ġerusalem u fl-aħħar waħda hija twelid Ġesu Kristu. Għandna innu li mhuwiex mela qed nitkellmu mhux l-mużika strettament liturġika, innu reliġjuż li qiegħed marbut mal-ġrajja tal-miliet. Dawn huma kollha affarijiet importanti. Fil-fatt dan il-perjodu wkoll jibdew jinbnew il-knejjes protestanti. Din hija l-Knisja tal-Iskoċċiżi imbniet 1800 maċ-data xi 68 xi ħaġa hekk bdiet beda x-xogħol fuqha. Kienet l-ewwel knisja mhux kattolika ġewwa Malta. Maħa dak iż-żmien għaddej kien hemm ukoll ix-xogħol fuq il-Katedral tal-Anglikani u bil-mod il-mod jibdew jitilgħu daw il-knejjes mhux ta' rit mhux kattoliku. U daw jibdew jinfluwenzaw ħafna. Però minn dan iż-żmien ukoll għandna wieħed mill-iktar innijiet ċelebri tal-miliet Maltin. Fil-fatt jekk istaqsil xi ħadd li huwa l-innu xi tkanta għandna għanja tal-miliet Maltija, 99% ħajgħidlek ninni la tibki xi żjed. U għalkemm l-istess għandna din l-idea li xi ħaġa tant mitlufa fl-istorja li ma nafux meta nkitbet fil-fatt għandna daqsxejn informazzjoni meta nkitbet. Nafu li inkitbet il-kliem inkitbu minn ċertu patri Indrix Kembri. Twilet f'Ħalluqa fl-1905, ħadem ħafna fost il-vittmi tal-kolera u fl-1939 beda n-novizzjat mal-Ġiżwiti. Kien hekk bħala Ġiżwita li jumar lejla l-ġir biex jaqdi l-komunità Maltija temmek. U fl-1964 joħroġ ktejjeb bl-isem ta' ġema ta' kliem inqaddes li jingħad mill-Maltin tal-Alġir. 99% huwa kollha poeżiji talb ir-rimat tiegħu, ovvjament ma nafux jekk sab xi ħaġa hemmhekk li adatta, il-poeżija tiegħu bħala kliem anke jekk tara ninni la tibki xi żjed huwa pjuttost sempliċi qiegħed hemmhekk prattiku ħafna. L-isem oriġinali kienet il-bennina ta' Ġesu Bambin, jew illum nafuha bħala ninni la tibki xi żjed mill-ewwel vers. Il-kliem attribwit lilu
il-melodija tibqa' ta' oriġini mhux magħrufa. Hemm min jgħid li hija meħuda minn xi forma ta' melodija fuq stil Taljan pereżempju. Problema kbira ta' dawn il-melodiji hija li ħafna drabi meta jkollok stil simili f'reġjun ġeografiku, faċli ħafna li jkollok ċertu melodiji li jkunu kważi jixxiepu pereżempju. So dik għandna hawnhekk għandna għanja l-iktar għanja ċelebri Maltija li għandha storja ta' qed npoġġuha f'kuntest storiku. Din ix-xewqa dan l-aċċ għal dawn l-innijiet sempliċi waslet biex fil-bidu tas-seklu 20 jibda jkollok dawn l-innijiet reliġjużi li jibdew jinfirxu. Ħafna mill-innijiet li għandna fil-kotba tal-Knisja llum huma proprju miktubin f'dan iż-żmien fil-bidu tas-seklu 20. Daqsxejn kuntest storiku mużikali, il-mużika reliġjuża li kienet popolari fil-liturġija f'Malta f'tul is-seklu 19 kienet fuq vena operistika ħafna. Dak il-Kappella Buġejja, Kappella Nani, iktar tard għandek Diakono, jekk tisma' l-antifoni tal-festa, pereżempju, l-mużika tal-festa, isek qed tisma' Verdi, Rossini, dak it-tipoloġija ta' mużika. Għaliex huwa importanti? Għaliex li l-aħħar tas-seklu 19 kellek il-moviment ċeċiljan fih dan il-Knisja li kienet jimbotta għal mużika inqas operistika. Ma kienx fenomenu f'Malta biss, kien fenomenu madwar l-Ewropa, ġifieri fosthom għandek mużiċisti bħal Haberl kien Ġermaniż, il-moviment jidher li beda l-iktar kien iktar b'saħħtu ġewwa l-Ġermanja. Imbagħad l-Italja kellek nies bħal Perosi u Tebaldini li kienu kompożituri qed jimbuttaw għal stili iktar sempliċi. Malta l-iktar kompożitur ċelebri li ħaddan dan l-istil iktar sempliċi kien Giuseppe Caruana. Caruana fil-fatt hu l-iktar magħruf għal Naduraw Jehobs tas-sema fl-1913 u jitlob il-Dunkarma l-kliem għall-innu Ewkaristiku. Dunkarmi tieħ ta' Doriam Ostia Divina bit-Taljan. Li hemm interessanti li skont nafu sissa jidher li Dunkarm issuġġerilu anke il-melodija. Sema mottiv li hu kien jgħid kien jisma' tfajliet ikantaw huma jaħdmu fl-Elieqi. Hawnhekk għandek hija interessanti għaliex qed jieħu xi ħaġa possibilment folkloristika u minnha qed jinsess xi ħaġa li hija għandna nqisuha oriġinali ta' Giuseppe Caruana. U turi r-rabta kemm kultant hija diffiċli tifhem x'inhu tal-kompożitur, x'in mhuwiex tal-kompożitur. Interessanti wkoll li il-kliem ta' Doriam Ostia Divina tant kienet popolari li beda jiġi tradott ħafna lingwi fosthom bil-Malti mingħajr il-permess ta' Dunkarm u tant fl-1924 qabżitlu u ħareġ il-verżjoni tiegħu uffiċjali. Mela, hekk nistgħu ngħaddu għall proġett Anjiet tal-Miliet. Mela, hekk tajtkom il-kuntest storiku li fih issa nista' npoġġi dawn l-Anjiet. U il-kor Kappella Santa Katarina u Giuseppi. Għal xiex biex jidħol il-kor, mela, dak huwa l-kor Kappella Santa Katarina. Il-kor twaqqaf fit-13 ta' Diċembru 2009, għal-kor li jiena kont wieħed mill-ewwel nies li ffurmajnieh il-kor llum ġurnata id-direttur artistiku tal-kor u l-unika kor tal-irġiel ġewwa Malta. Waqqafnieh l-ebda sens ta' miżoġenija għal raġunijiet storiċi ħafna għaliex hemm ħafna mużika rinaxximentali u barokka li nkitbet għal irġiel biss. Għaliex dak iż-żmien in-nisa ma kinux jitħallew ikantaw għal żmien twil fil-Knisja. Kienu jużaw ukoll kontratenuri, kienu jużaw il-kastrati wkoll, s'issa ħadd mofra. Imma dik minna poġġija barra min irid merba bih. L-alto jiġi high tenor, il-kontratenur. High tenor jiva, dak insibu marari xorta ma nirranġaw, imma xorta. It-tenuri huma dejjem speċi rari ħafna. Mela, parti minn raġuni li waqqafnieh il-kor kienet li npoġġu l-mużika fil-kuntest oriġinali tagħha. Di xi ħaġa li nisħaq ħafna fuqha. Jiena nobot ħafna mur kunċert u nisma' sensiela ta' affarijiet waħda wara l-oħra li ma jaqdux flimkien. U l-iskop dan il-kor kien propju li nibdew nagħtu il-post tal-mużika għal spazji li fihom inkitbet, għal kuntest li fihom inkitbet. Dorna ħafna knejjes fatt hemmhekk dak ir-ritratt dak huwa Knisja tal-Vittorja ġewwa l-Belt, dak kombinazzjoni huwa kunċert tal-Miliet.
U apparti minn hekk nagħmlu wkoll proġetti marbutin ma' riċerka storika. U dik ir-riċerka storika hija importanti għaliex ħafna drabi twassalna għal proġetti bħal dan. Kollaborajna ma' ħafna entitajiet differenti, Notarial Archives Foundation, Fondazzjoni Patrimonju Malti, din l-Art Ħelwa, Teatru Malta, Heritage Malta wkoll, għaliex dejjem naraw kif kemm jista' jkun nifirxu l-iskop tal-mużika u npoġġuha f'kuntest ta' kif taqqat mal-istorja tagħna, kif taqqat mal-ispazji tagħna. Dak huwa Giuseppi. Giuseppi kien fan kbir tal-kor, kien jiġi jismana, u darba minn fuq il-mikrofon għamilt appell. L-appell kien ħanamlu għanja tal-miliet, tistaw timmaġinaw x'kienet l-għanja tal-miliet, nilla tibkix iżjed, kemm nixtieq għandna iktar għanjiet tal-miliet. U impossibbli li bl-istorja krikka li għandna kif rajna fl-ewwel parti li m'għandniex iżjed għanjiet tal-miliet bil-Malti li huma oriġinali. U kien hekk li fl-2016 Giuseppi permezz ta' Bintu Marija Elena li għedha hawnhekk magħna għaddieli il-reġistrazzjonijiet. U bekk nibet il-proġett għanjiet tal-miliet minn Sija. Għal dal-aħħar 6 snin kull sena ħriġna waħda ġdida rġajna proponojnija fil-pubbliku. L-għanjiet ta' Giuseppi. L-għanjiet ta' Giuseppi ma nafux minn kitibhom ħafna minnhom. Li nafu żgur li Giuseppi kien attiv ħafna mużikalment ġewwa Birkirkara, kien ikkanta fil-kor tal-mużew u fil-kor ta' Kosta ġewwa l-parroċċa. Ta' Sur Kosta ma nsirnix insib kważi xejn fuq u jidher li kien raġel umli ħafna, raġel kwiet. Jista' jagħti il-każ li kien jikteb jekk mhux kollox kważi kollox għall-kor tiegħu. Għaliex Giuseppi f'ċertu reġistrazzjonijiet jispeċifika li isma' din il-melodija hija tal-kor ta' Kosta. 99% kitibhom u. Hemm ukoll każijiet fejn tani melodiji differenti għall-istess kliem. Ġifieri jidher li tal-mużew kellhom ir-repertorju tagħhom u tal-parroċċa kellhom ir-repertorju tagħhom mod ieħor. Mela, x'inhuma l-għanjiet ta' Giuseppi? Giuseppi ħallina 12 għanja. 11 minnhom jidhru li huma oriġinali, mhux adattamenti. L-għaniet qed tarawhom imniżlin hemmhekk, l-unika waħda mhux oriġinali hemm verżjoni ta' titniet titbekka fuq il-Vegan Lead il-Brahms Lullaby. Dik l-unika waħda li s'issa nista' nikkonferma li mhix oriġinali. L-oħrajn kif qed taraw hemm minnhom imniżlin darbtejn. Hemm minnhom bħal Oġesu Ħelwa Tarbija mhijiex il-melodija li tradizzjonalment titkanta fil-knejjes. Ġifieri hija melodija kompletament differenti. Li ħanamelu bissa ħanipprova, mela, indoqilkom il-video li konna ħadna fl-2020. Fl-2020, meta faqqat il-pandemija ma stajniex nagħmlu konċert, deċidejna biex nżommu tradizzjoni ħajja nagħmlu video. U l-video kien tal-jintifel f'qajjar li għamiltu għal iqbatt iż-żewġ verżjonijiet u waqgħadthom wara xulxin bħala ħaġa waħda. Mela, issa nisperaw li din taħdem.
Għal-min irid jekk ikmorru fuq il-paġna tal-kor Kappella Santa Katerini qed hemmhekk perennement, ġifieri tistgħu taċċessaw liberament. Kemm kjarifika daqsxejn, dak ovvjament l-arranġament għamiltu apposta għal-kor, ovvjament imżejjen daqsxejn. Dal-watt nlestu ta' ġifieri kemm tridu mistoqsijiet bil-qalb kollha. Mela, l-istorja ta' Giuseppi ma tispiċċax hawnhekk. Mela, l-ewwel nies jiena regettier. L-affarijiet tal-affarijiet speċjalment ikun affarijiet partikolari inħobb inġemma u nagħmel. Kont qed indur l-affarijiet tiegħi kelli mazz ħafna minnu kien għana stampat, għana tal-fatt stampat u libretti maqlubin bil-Malti u fosthom ħaneġ dan imbierek in-nijiet imkazza tal-miliet. Dal-ktieb kien trovata kienet xorti kbira. Għaliex niftaħ il-ktieb u l-ewwel ħaġa li kien sib hija l-ewwel għanja kienet fit-twelid Emanweli pastorali. U meta rajt il-kliem indunajt li din hija waħda mill-għanijiet li tani Giuseppi. Ma kull waħda kien hemm xi notamenti osra fosthom kif jitkantaw mill-iskola kantorum tal-Ħamrun. Dawn ma sibt xejn dwarhom. Jidher li kull ma kienet il-kor tal-parroċċa ippruvajt indaga ftit ħadd mix-xjuħ tal-Ħamrun ma seta' jiftakar speċifikament skola kantorum. Sfortunatament ukoll ħafna minnhom diġà kienu neqsin. Kien hemm minnhom li fil-ktieb stess jimniżlin bħala jittkanta fuq. Il-problema ma daw kienet xi ħaġa ma kienx ikollhom il-kor, il-każin tal-banda, kien ikollhom il-mużika bandistika. Eventualment, sfortunatament ukoll ġieli għamilna riċerka f'affarijiet oħrajn fejn jidħol affarijiet li mhumiex bandistiċi ħafna każini ma kinux jew ma kinux jarkivjaw jew ikunu mitfgħin f'xi file x'imkien u għadhom ma nqalawx. Eventualment nittama li jinstabu affarijiet, imma sfortunatament daqsxejn diffiċli. Xi wħud minnhom kellhom notamenti li kienu jitkantaw fuq melodiji barranin, fil-parti kbira jidher li kellhom mużika oriġinali. Però ma tiqafx hawn. Waħda mill-għanijiet hija din l-għanja tal-miliet. Titniet titbekka ampina fil-bot leħena jinstema' mal-fewġa jirtot. Jekk tiftakru fil-lista kien hemm żewġ verżjonijiet ta' titniet titbekka. Il-kliem huma ta' Giuseppe Kuti. L-iktar ħaġa interessanti fiha hija in-nota din l-għanja għadha bla mużika. U hawnhekk fl-aħħar kien dak il-mument tal-bozza ngħidlu jiena. Għaliex jekk ġie midbuħ fl-1953 u għadha mniżla bħala bla mużika, possibilità hija li l-verżjonijiet li tgħallem Giuseppi f'dak iż-żmien inkitbu propju qrib ħafna dak iż-żmien. Id-dati ukoll jikkombaċaw ġifieri dak iż-żmien Giuseppi kien għadu ta' xejn ta' tfajjel. U allura hawnhekk għandna ħiel ukoll li dak il-melodiji tal-inqas waħda minnhom hija oriġinali. Oriġinali li nkitbet apposta għal xi ħaġa li kienet meqjusa li hija bla kliem. Possibbli ħafna li nkitbu biss għan-nies tar-raħal, mhux biex ikunu mifruxin ma' Malta kollha. Però aħna xogħolna huwa li nxerdu. U apparti li kull sena nerġgħu nipproponu waħda ġdida, bi pjaċir ngħid li fl-2019, eżatt qabel faqqa kollox, il-kor tela Ruma, kif takru aħna twaqqafna fl-2009 għalaqna xar snin u ddeċidejna mmorru niċċelebraw Ruma. Kenna xorti li nkantaw knejjes stupendi fosthom Bażilika ta' San Clement, ta' Santa Croce in Ġerusalemm u hemmhekk qed taraw fir-ritratt Santa Maria Maggiore. Dik hija s-Salus Popoli Romani, l-ikona l-iktar kappella qaddisa li hemm ġewwa l-Bażilika u bi kburija ngħid li kantajna xi wħud mill-linnijiet Maltin ta' Giuseppi hemmhekk. Proġett ma jaqafx għadna tinfittxu, forsi nies li anke li jafu xi melodiji minn tfulithom jew jafu b'xi mod jew ieħor li kienu jitkantaw anke mhux marbutin mal-miliet. Fattilkom regettier niġbor kollox u l-proġett nixtiequ ikompli għaddej. Apparti minn hekk diġà
kelli xi melodiji minnhom li għaddejthom il-korijiet ta' parroċċi, in-nies individwi li kienu interessati bil-qalb kollha l-iskop huwa li dawn l-għanijiet jerġgħu jixterdu. Giuseppe ħallina 22 ta' April 2019. Fl-età ta' 79 sena u ħallina l-għanijiet tiegħu jibqgħu hemmhekk. Jiena nixtieq li fl-aħħar kelma nagħtiha lil Giuseppe. Mela, fejn marret? L-oħra trid immorru lejn pajjiżna. X'intej li inti? X'intrid? Nibda? Trid immorru lejn pajjiżna. Għax il-ħin qed jiġri sew. Kieku xtaqt nibqgħu hawn ġew imma omna tkun tistennina. Mela ejja imxi mmorru biex imbusu lil-bambin. Nitolbuh iberikna u hekk immorru ferħanin. Slima liko bambin ħelu, berikna bil-barka tiegħek. Xerret fuqna paċi u saħħa, ħudna l-ġenna flimkien miegħek. Grazie ħafna. Min għandu xi mistoqsijiet, anke dissident forsi nista' Zoom, toskomx esklużi mid-diskussjoni. Fidejkom. Prosit ħafna l-ewwel netta, veru diskors interessanti ħafna. Għandi diversi affarijiet, ħanibdek mod każwali. Fuq ninnila tibki xiżjed, il-kollega tagħna u ħabib Manuel Mifsud darba qalli illi baġeb kbir tiegħu ma nafx tiftakrux meta Ċiċċolina saret membru parlamentari. Moment kruċjali fl-istorja tal-Oċċident, Iva. Baġeb kbir ta' Manuel, kombinazzjoni qed jara t-television. U di saqsewa għal xi għanija. Issa di mill-Ungerija oriġinarjament. U tihom l-għanja bil-klim Ungeriż tan-ninnila tibki xiżjed baqa' mbellaħ. Manuel. Ġifieri jekk forsi żied informazzjoni. Manuel ikun. Dik tkun Google search da xi problematika. For what it's worth. Interessanti. Nista' forsi nżidlek, wieħed mill-membri tal-kor huwa Ungeriż. Darba minna l-attentat li nagħmlu melodija Ungeriża. U huma wkoll għandhom l-istess problema, għandhom ħafna mill-melodiji huma riċenti, huma mit-tradizzjoni tedeska, ġifieri li ġew tradotti. U fil-fatt jista' jkun ukoll li din għandha sors mhux Ungeriż, sors uniku li huma ħadduha bl-Ungeriż ħadniha għal-Malti, ġifieri possibilità wkoll. Qatt ma rġajna provajna kantaw bl-Ungeriż għax dispjaċini għalih. Iva, naf illi minħabba l-Kungress Ewkaristiku tal-13 kienet inxterdet, ftit snin ilu konna Ċipru. U fetti li nidħol fi knisja hemmhekk. U baġel bil-tiegħi waqt il-qoddisa tagħhom propju bil-kliem ġifieri bil-Grieg imma x'isimha kienet
kompletament. Naħseb dik ġiet tradotta bil-lingwi l-kbar prinċipali kollha, ġifieri, kien ħareġ ktejjeb l-2013 għal fl-anniversarju, fejn kien hemm stampati verżjoni differenti Franċiż, Spanjol, ġifieri li dik inxterdet ħafna. Il-punt tiegħi imma hu ġifieri li b'mod popolari, ma mhux sempliċement ħaġa akademika, għax qed jużawha kienu fil-Knisja kif nużawha aħna. Sissa l-narrattiva storika hija li kien hemm kardinali minn madwar id-dinja kollha oġbithom u daw ovvjament qabdu naħseb irraġunaw di mhux ta' Giuseppe Caruana ma tal-mulej allura m'għandniex copyright. Mistoqsija oħra, din hija teoretika, kollega kbir tagħna u ħabib Stanley Fiorini ġieli nisimgħu jgħid illi l-influenza tar-rit Biżantin tant kienet qawwija li sas-seklu 17 fil-għali Olvin hemm kappillani illi ishom qegħdin jeħdu questa spessissima tradizzjoni Greka. U naturalment daw kienu affarijiet jew fis-sagramenti jew fiċ-ċerimonji. Imma jiena xtaqt insaqsik jekk inti sibx jew fil-mużika popolari jew anki sagra insomma iktar elevata traċċi ta' influenza Bizantina. Speċifikament le, sfortunatament. Stanley Fiorini għamel ħafna xogħol fejn tidħol mużika u l-Medjuevu Malti, imma sfortunatament sempliċement mid-dokumentazzjoni huwa diffiċli tkun taf x'tip ta' mużika kienet qed tindaq hemm daqsxejn ta' ikona ħiel bħalma semmejtilkom ta' Matteo Morales li fil-testament da' 1698 uno strumento alla turkese, strument ġej mill-vant tal-Mediterran. Ittik dik it-tentazzjoni ta' imma ħanżomm pass il-bot milli ngħid kien hemm mużika li kienet biex ngħidu hekk lokali b'influenza Griega jew mill-Vant. Ta' min isemmi però li l-għana fi nifisha, ġifieri dan huwa xogħol li jagħmel ħafna xogħol fuq kien Charles Camilleri, il-melodija fi nifisha hija meħuda mit-tradizzjoni Arbija u tradizzjoni tal-Vant. Ġifieri dak hemm żgur influenzi li nistgħu nieħdu minn hekk. Iktar minn hekk probabbilment jiena nista' ngħidlek iva, imma b'ċertezza storika sfortunatament ma nistax ngħidha. U l-aħħar kumment jekk nista' jienu nisma' il-verżjoni li ġibtilna ta' Giuseppi. U anki meta smajt ir-rendiment tagħkom tal-kor, ħsibt għalija nnifsi qatt imma di possibbli, pereżempju, setgħu jkantaw għat-tfal, għax tidher komplikata bħala melodija. Melodikament mhumiex sempliċi laqqas xejn. Li nista' ngħidlek huwa li naħseb l-attention span tat-tfal dak iż-żmien kienet daqsxejn aħjar minn tat-tfal tal-lum. Allura ovvjament kienet bir-repetizzjoni probabbilment kienet huma li għandhom għalkemm huma komplikati xorta huma tal-widna. Allura niftakarna tfal inkantawhom id-dar aħna. Iva. Li konna tal-limni. Ġifieri għalkemm mhumiex sempliċi. B'xi mod jew ieħor anke dak li jkun qed jakkumpanja fuq l-orgni, ovvjament kien ikun hemm l-adulti magħhom ikantaw da, imma imma huwa veru li l-melodiji mhumiex ta' ħabba gozz, huma miktubin minn nies li kienu mużikali u nista' nazzard ngħid anke mużiċisti veri. Jiena niftakar ukoll meta kont tifla kont immur miegħu il-Mużew ta' Nannuwa. Kellu l-kor ta' ġifieri kien għadu mhuwiex tal-mużew, kien imexxi l-kor tas-subin ta' Nannuwa ġifieri u dawlanijiet kienu jkunu hemmhekk ukoll. Le. Il-Mużew ta' Nannuwa huwa wieħed mill-oqsma tal-mużew. Għall-informazzjoni tal-udjenza preżenti wkoll minħabba tradizzjoni orali, il-Mużew ta' Nannuwa u rinomat li għandu ħares hekk mhux tnejn ukoll. Min jaħlef viċin. Hemm min jaħlef li semma l-passi, eċetera. Jien għandi referenza trid toħroġ dal-waqt, jiġifieri ta' innijiet reliġjużi. F'ta' Nannuwa mela f'tal-Vitorja. Imma immorru kienu miktubin minn Brigella. Idin ngħidu 1825 u miktubin apposta tfal tad-Dutrina għandi erba'. Issa jiena
ma nistax ngħid jekk imorrux lura żmien Brigella jisu madwar 1950, eccetera. Imma t-tentazzjoni għawis kbira biex wieħed jibda jaħseb isejna espert tal-mużika assolutament minix. Joħorġu u mbagħad taraw intom. Imma t-tentazzjoni li tibda taħseb li hemm xi ħaġa komuni u il-dottrina tal-Vitorja. Hija possibbli ħafna. Ovvjament ma nkunx nista' jekk ma jkollix ċertezza storika ta' sibna dokument, sibna xi ħaġa, ovvjament ma nkunx nista' imma 99% daw il-kliem minn tal-inqas u probabbilment anke xi melodiji nkitbu qabel 1950. U naħseb il-famuża referenza l-istrument tal-violini bdejta tifilana, naħseb li bil-Malti għandna l-kelma propri tagħha, il-pastardin. Għażlu għandek il-Ġwan Mamo u awtur tal-Ana Ormi u jsemmilek il-pastardin u l-kitarra. Referenzi għal-violini nsibu per esempio fl-Inkwiżizzjoni kienu iġallu l-nies jidaw għaliex jipprattikaw il-violin wara nofsinhar ma ħallux jorqdu lill-ġirien u għax jidaw italhom qudiem l-Inkwiżitur u bekk tibda toħroġ din it-tip ta' referenza. Biss kultant jibda jdini minn rasi li huma jirreferu għalih bħala l-violin, bħala l-isem bit-Taljan għax forsi sabuha diffiċli biex jirreferu għal-pastardin. Jidilli il-pastardin għamela biex ikun violin żgħir, ta' ġifieri, jkun magħmul iktar daqsxejn inqas daqsxejn binqas reqqa, imma dik kienet tkun. Kien hemm aħna llum ġurnata mdorrin forsi bil-violin, il-vjola, okay, standard, imma il-varjetà ta' strumenti li kien hemm kienet kbira ħafna. Ir-rebek wieħed minnhom pereżempju. Ir-rebek huwa fondamentalment huwa forma ta' mandolina kbira bl-ark. Għandek ukoll il-vjola da gamba pereżempju li huwa forma bażika ta' violin, għandek daqsijiet differenti kien da gamba x'kien jitqiegħed fuq il-koxxa. Kien hemm minnhom kienu kbar biżejjed biex bħal-violonċell kienu tpoġġi bil-qiegħda prattikament. U lura fuq nadrok jħobbs tas-sema. Kien hemm min jipprova jsib għax hemm dik ir-referenza għall-għana. Imma mbagħad hija ħaġa kurjuża u bdejna naħsbu wkoll jekk Duncan ħax żball u ħallat ħaġa ma' oħra. Għaliex jekk tisma' il-beġer darba mill kompetizzjoni minn li kienet tqila di biex jirbħu pizza. Jiena dejjem ingerger kontra dawn il-programmi tar-radju li jagħmlu kompetizzjoni ta' tfal iż-żar. U qed issa laħ nidħol jien. Nagħmilhom kompetizzjoni ta' vera, jekk iridu jirbħu pizza, irid ixoq lara għalihom. U għattilhom ħansemmalkom il-beġer fuq CD. U għajdu li fiex tfakkarkom. U l-ewwel waħda li ċemplet kellha xi 80 sena qed li fl-innu Malti. U qed jgħaddi li ħjiel, naħseb ġieli smajt ma tħaddieħor ukoll, illi ħawwaċ xi waħda Duncan kien. Illi meta ġie għall-innu Malti, naf illi mhuwiex karwana, huwa sammut, il-demb ta' beġer, qiegħed fl-innu Malti wkoll. Jista' jkun ukoll da aħna ma nistax nassumu li daw jekk kienu tikkantaw waqt ix-xogħol kienu tikkantaw l-għana tradizzjonali. F'dak iż-żmien jekk nimxu daqsej ta' snin il-qudiem fit-tletinijiet għandek l-ewwel diski bil-Malti fejn ħafna għana u ħafna diski popolari ta' dak iż-żmien li pratikament jurik il-varjetà enormi ġvinti kellek in-nies qed jisimgħu qed kellek mużika popolari li kienet minna bbażata purament fl-għana, fit-tradizzjoni tal-għana. Kellek minn imma li kienet purament fil-mużika popolari Taljana, foxtrots, valzijiet, tangos, sa tangos kantati kien hemm. Jiġifieri diffiċli ħafna tajt u għallu isma' smajt dil-erba' noti, naħseb ikunu tajbin. Dak l-erba' noti setgħu kienu min jafx kienu, mhuwiex neċessarjament għana tradizzjonali bil-mod li kif nifhmuh pratikament. Kursi ta' żara, jista' jkun li Turkeze tfisser Arbi? Ija, la Turkeze għalla Torka ġifieri. Le, ma alla Torka tista' tkun li fil-fatt hija Arbija tal-Afrika ta' fuq. Jista' jkun ukoll, ġifieri jiddependi ħafna x'jifhmu bl-idea ta' min isemmi wkoll li kif nibdew naqilbu mis-seklu 17 għas-seklu 18 il-mużika Torka tibda tieħu ċertu popolarità madwar l-Ewropa. L-Imperu Ottoman ma baqax dak l-għadu ikraħ li speċta nibżaw minnu, anzi pjuttost sar xi ħaġa ta' faxxinu. Fil-fatt sakemm naslu mbagħad sal-nofs is-seklu 18, Mozart, Haydn, anke Beethoven qed jiktbu bl-istil Tork. Il-famuż rondo alla turka, lek rondo alla turka, għaliex daw kienu iduru il-bliet kapitali tal-Ewropa bil-ġannissaris, bil-banda tagħhom, kollha mċekċik,
dak iċ-ċek jiksab ruħu fil-mużika klassika Ewropea prattikament. Jiġifieri huwa possibbli ħafna li għaliex kienet daqsxejn eżotika torka. Ftakru da fl-aħħar mill-aħħar kull ma kien testament. Il-fatt li semmew strumento alla turkeze għalija huwa indikazzjoni li n-notar u ħadd minn kien hemmhekk ma kien jaf eżattament x'inhu tal-istrument. Jidher stramp mhux mela hemmhekk. Naqra razzista l-ħaġa. Fuq Zoom, Mary Rose Mifsud qed tistaqsi semmejt in-newwieħa. Dawn kienu l-istess bħal bikkejja? Ma nafx jekk teżistix id-differenza fil-folklor Malti bej bikkejja u newwieħa. Nista' ngħidlek huwa in-newwieħa speċifikament kienu ikantaw il-lamenti. Jista' jkun il-bikkejja kienu dawk li m'għandhomx vuċi li jibku biss. Imma n-newwieħa speċifikament kienu parti jibku ikantaw għal-mejjed prattikament. Dik hija probabbli d-distinzjoni. Iżita, iżjed teoretika, issa mill-introduzzjoni li għamilt. Jiġifieri biex biċċa titqis tradizzjonali. Inti semmejt għanijiet tradizzjonali li ma nafux minn kitibhom, imma smajtek jekk minn iż-żejr żbaltajt ukoll għanja tradizzjonali li nafu minn kitibha. Mela, bħal inni la tibki iżjed nafu id-diffikultà hija xi ħadd qis bħala xi ħaġa tradizzjonali. Sempliċement kemm għadda żmien minn fuqha, jekk kemm għadda żmien minn fuqha. Il-kriterji qed insaqsi. Sa fejna fjiena ma hemm l-ebda kriterju universali ta' xi tqis bħala tradizzjonali. Issa jista' jkun mela din la tibki iżjed għaddew il fuq minn 100 sena minn fuqha, mela allura nistgħu nqisuha bħala tradizzjonali. Mela għandek l-element ta' żmien. Għandek l-element tal-firxa. Kulħadd jafa, għadha titkanta. Għandek l-element ta' hija marbuta ma' grupp etniku partikolari, f'dal każ il-poplu Malti. Mela, pereżempju, ta' Dorja Mossja Divina. Tista' tqisha bħala għanja tradizzjonali, għax għandek kuntest reliġjuż u hija wkoll mhijiex marbuta speċifikament ma' Malta, anzi nkitbet għal Kungress Internazzjonali, mela hemmhekk għandek id-dibattitu ta' din inħolqot għal Malta l-komunità Maltija biss jew kienet diġà maħsuba bħala xi ħaġa biex tkun esportata b'mod internazzjonali. Hemmhekk ma nasibx naqbel miegħek, jiġifieri mhux qed nagħti twit. Fis-sens imma li ma nistax nimmaġina li meta kitbu dan hawn tal-adurawk kienu qed jimmaġinaw is-suċċess tiegħu u li se jkun esportat. Iva, imma ġifieri kitbuha għal din l-udjenza internazzjonali naħseb jien. Ma naħsibx li hemm kriterju wieħed uniku li tista' żżomm ta' xi ħaġa hija tradizzjonali. Jekk niskopri li l-melodiji kollha li tani Giuseppi huma kollha miktubin nofshom minn Kosta u nofshom minn xi ħadd minn tal-mużew. Dak jiġu tradizzjonali diffiċli għax m'għaddewx 100 sena minn fuqhom, mhumiex mifruxa, huma parti minn narrattiva storika, parti importanti minn narrattiva storika mużikali tagħna, imma ovvjament noqgħod attent fil-fatt il-proġett ma semmejtux għanjiet tradizzjonali tal-milied, semmejtu sempliċement għanjiet tal-milied biex inżomma miftuħa. Incidentalment jiena naf it-tifla u t-tifel ta' Kosta. Wieħed huwa Isqof, u ieħor il-Brażil u ieħor huwa l-oħra hija insomma miż-żewġa lil Freddy. Kwalunkwe informazzjoni hija merħba biha ġifieri bil-qalb kollha. L-Isqof fil-Brażil ma nafx li għandu xi karti, ma jista' jkun li forsi t-tifla għandha. Bil-qalb kollha. F'termini ta' riċerka akkademika ma sibt xejn fuq, ippruvajt ftit kuntatti karkariżi, ftit li xejja, f'tipu ir-raġel sew, li ovvjament mhux eżattament. Niftakru ċertu nostalġija. Xi nostalġija eżatt, ġifieri kwalunkwe dokumentazzjoni tkun merħba biha. Forsi ma nafx kemm xi mistoqsijiet oħra fuq. Grazzi ħafna, Alex. Infakkarkom li t-taħdita li jmissija ta' Kenit Kawki dwar id-daq tal-Qniepen li se ssir nhar il-ħamis 12 ta' Jannar fis-6 ta' filgħaxija mill-Librerija tal-Fakultà tal-Arti u se tintwera wkoll fuq Zoom u Facebook.
Qabel nagħlqu nixtieq nirringrazzja lill-koordinaturi ta' dan il-proġett, lill-Professur Adrian Grima, Dr. Michael Spanjol, il-Professur Manuel Mifsud u membri oħra li jgħinu. Michael Degwara, Daniel Bezzina, Giusi Gatu, Rita Saliba. Grazzi wkoll il-Klab Kodba Maltin li qed jagħti 25 euro f'kodba lil kellima li jkollna u lill-Fondi tar-Riċerka tal-Università ta' Malta li qed jiffinanzja dan il-proġett. Grazzi ħafna.